Hekk kif hu imminenti li fil-Parlament jitressqu r-riżultati tar-rapport tal-Awditur Ġenerali li investiga loti ta' proprjetà fit-Triq Żekka lil Gaffarena, rapporti fil-midja jindikaw li l-Prim Ministru mistenni jwettaq reshuffle. Dan se jkun qed isir bl-iskop li Muscat jiddevja l-attenzjoni minn fuq skandlu li ilu jġordan il-Gvern għal dawn l-aħħar xhur, jiġifieri l-iskandlu ta' Gaffarena. Jidher li fil-fatt l-Awditur Ġenerali sab li f'dan il-każ l-espropjazzjoni tal-art ma segwitx ir-regoli. Iżda minkejja dak kollu li qed jingħad brabta ma' din ir-reshuffle, il-membri parlamentari Laburisti li staqsejna barra l-Parlament qalu li ma jafu xejn. X'taħseb dwar l-aħbar li ħarġet il-bieraħ dwar ir-reshuffle? U naħseb kollha spekulazzjoni mhux. S'issa ma kellimkomx il-Prim Ministru dwarha. Kellimkom il-Prim Ministru dwarha jew xejn? S'issa Xejn, ma smajtu xejn. X'taħseb dwar l-aħbar li ħarġet il-bieraħ dwar ir-reshuffle? tikkonċernax li. Kellimkom il-Prim Ministru dwar jew xejn s'issa? Ma nistax ngħidlek dal-affarijiet. X'taħseb dwar l-aħbar li ħarġet il-bieraħ dwar ir-reshuffle? Ma naħseb xejn, ma naf xejn. Ma kellimkomx il-Prim. Hija prerogativa tal-Prim Ministru bħalma kien dejjem u hekk dibqa'. Kellimkom s'issa dwarha? Hija prerogativa tal-Prim Ministru. Femni, fil-medja semmiet, daqshekk naf jien li taq fil-medja biss. Il-Prim Ministru ma semmilkomx. Les, mija jżgur li le. Minix aware mod formali li saru xi taħdid f'dan ir-rigward. S'issa il-Prim Ministru ma kellimkomx hija sempliċement spekulazzjoni mill-midja. S'issa ma kellimniex. Oħrajn għażlu li jibqgħu għaddejjin u njaraw il-mistoqsijiet tagħna. L-aħbar ta' reshuffle li ħarġet il-bieraħ x'tgħidilna dwar? X'taħseb dwar l-aħbar ta' reshuffle? X'taħseb dwar l-aħbar ta' reshuffle li ħarġet il-bieraħ? Ma tkellimtux mal-Prim Ministru. Dan fil-waqt li Silvia Parnis għalinna li l-poplu ma jimpurtax minn dan. Daka ma ħsibx li għandu jinteressa lilek, għandu jinteressa lilna.